Dawk kollha li tul is-snin kellhom impjieg fl-Awstralja u li issa jinsabu f'pajjiżna jgawdu mill-pensjoni ta' dan l-impjieg se jiġu eżentati minn ħlas ta' taxxa addizzjonali u interessi dovuti minn dan id-dħul għajr għal multa ta' 20 euro. Is-Sur Tarċiso Xikluna, Direttur Ġenerali fih dan l-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Taxxi, spjega ma' News li dan seħħ wara li fi skambju ta' informazzjoni bejn il-Gvern Malti u dak Awstraljan ġie stabbilit li hemm ta' persuni li mingħajr l-ebda ħsieb li abbużaw mis-sistema ma kinux qed jiddikjaraw id-dħul tagħhom mill-pensjoni tal-Awstralja. Wasalna l-konklużjoni li kienet iżjed nuqqas ta' informazzjoni milli persuna jipprova jevadi t-taxxa f'din il-kwistjoni. Għalhekk il-Ministru ħass li kellu jagħti konċessjoni ta' Darba billi jaħfer il-multi tal-late submission aħna xil-forma li sintendi jekk monna 5 snin blura tiġi sa mibgħu ta' tard il-multa u l-interessi jinħafru kollha u jaħlu multa ta' 20 euro darba. Is-Sur Xikluna stqar li dawk li diġà jirregolarizzaw ruhom u ħallsu 100 euro f'interessi se jirċievu ċekk ta' refużjoni bid-differenza tal-flus. Persuna li bdew għax hemm numru ta' persuni li ġabdew jirregolarizzaw ruhom u hemm minnhom li barra li batu l-formuli anke ħallsu l-ammont ta' taxxa u l-multi u l-interessi ħallsu kollox, dawn ħajrċievu tra minn għandna u ħanoħorġulhom refund tad-differenza bejn kemm kienu weħlu multi u interessi u 20 euro li ħabbar il-Ministru. Intant is-Sur Xikluna stqar ma' dan l-istazzjon li dawk li għadhom m'għamlewx il-formola se jirċievu l-formola u jingħataw xarejn ċans biex jibgħatuha lura. Spjega wkoll li se tingħata opportunità lil dawk li ma jistgħux iħallsu t-taxxa f'pagament wieħed biex iħallsu bin-nifs fi żmien sena.